Irridu nibqgħu f'kuntatt mal-imsieħba soċjali għaliex huma l-veru pols għall-poplu Malti Mawġi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wara illi it-tnejn wara nofsinhar l-Oppożizzjoni iddiskutiet il-kriżi tal-provvista tal-elettriku mal-imsieħba soċjali li jiffurmaw parti mill-MCSD. Wara madwar 4 sigħat ta' diskussjonijiet ġie konkluż illi, inevitabilment, jeħtieġ illi jiġi analizzat xi twettaq sissa x'hemm bżonn isir aktar u b'mod mill-aktar imperattiv jitfassal pjan ċar b'soluzzjonijiet għal kriżi tal-qtuħ tad-dawl illi ċertament qed taffettwa ħażin lill-familji, lill-ħaddiema, lin-negozji u lit-turiżmu f'pajjiżna. Waqt din il-laqgħa qal li huwa meħtieġ aktar investiment u anke strateġija biex tiġi indirizzata l-infrastruttura illi mhux qed tlaħħaq mal-ħtiġijiet tal-pajjiż. Din il-laqgħa saret fl-uffiċċju tal-Oppożizzjoni fil-Parlament u matula ir-rappreżentanti ta' trade unions u l-korpi kostitwiti resqu tħassib tagħhom dwar is-sitwazzjoni u resqu wkoll proposti dwar x'għandu jsir. Wara l-laqgħa news għall-kummenti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch. Ma nistgħux biss nibqgħu dipendenti minn pajjiżi oħrajn fuq l-enerġija. Illum il-ġurnata kif nafu pajjiżna minn statistika li ħarġet propju mill-Ewropa qiegħed fl-aħħar post fl-Unjoni Ewropea meta niġu għall-enerġija rinnovabbli. Illi l-enerġija rinnovabbli innifisha tagħtik ċertu sens ta' awtonomija minn pajjiżi oħrajn. Però l-Gvern s'issa mhux qed juri pjan ċar fuq kif ser jinvesti fil-enerġija rinnovabbli ġewwa pajjiżna. L-Oppożizzjoni ħadet l-inizjattiva u laqqet lill-membri tal-MCSD wara li baqgħet ma nataġġ data għall-laqgħa li talbet mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali dwar il-kriżi tal-enerġija. Al-kuntrarju, laqgħa tal-Kunsill li talab il-Gvern ftit wara talba formali illi għamlet l-Oppożizzjoni saret fil-jiem li għaddew. Il-Gvern għadu sa issa jirrifjuta wkoll skrutinju parlamentari tas-sitwazzjoni fil-qasam tal-provvista tal-elettriku, skrutinju illi possibilment kapaċi jikxef snin ta' nuqqas ta' ppjanar, investiment insuffiċenti u prioritajiet żbaljati. Intant il-Gvern ma jridx jispjega lanqas fejn u kif sar l-investiment ta' 140 miljun euro illi qed jgħid illi sar fin-netwerk ta' distribuzzjoni tal-elettriku u ma jridx jagħti rendikont fil-Parlament tal-ħsarat u l-folts kollha illi nqalu. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu jinsisti fuq mekkaniżmu ta' kumpens awtomatiku biex jagħmel tajjeb kull darba illi jinqata' d-dawl. Tlabna wkoll illi jsir sistema ta' kumpens awtomatiku u trasparenti lill-familji u l-negozji Malti Mawġi li tisofru il-qtuħ tad-dawl. Tlabna wkoll il-kumpens għal ħaddiema tal-Enna Malta illi matul dan il-sħana li qed ikun hawn dan it-temp tant qawwa ta' sħana jingħataw kumpens forma ta' kumpens minħabba li dawn ovvjament qed jagħtu l-almu tagħhom kollu biex isewwu dak illi qegħdin naraw bħalissa. Fil-bidu tal-laqgħa Alex Borch spjega kif is-sitwazzjoni li qed nerġgħu ngħixu dan is-sajf kienet prevedibbli u fakkar kif il-qtuħ tal-elettriku mhux xi każ individwali mal-problemi huma mifruxa ilhom għaddejjin għax anke minkejja li l-Gvern kien jaf bil-problemi li kellna fis-sjuf preċedenti baqa' ma ndirizzhomx bis-serjetà. Kienet laqgħa fejn ovvjament urewna wkoll it-tħassib tagħhom li din hija xi ħaġa li kienet prevedibbli ħafna għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan mhuwiex l-ewwel inċident jew l-ewwel sajf fejn kellna dan it-tip ta' qtuħ ta' dawl, kienet propju mis-sajf tal-2023 fejn kellna l-qtuħ tad-dawl, kellna wkoll l-Awditur Ġenerali fejn fl-2024 għamel rapport rigward il-qtuħ tad-dawl tal-2023 fejn qal propju illi hemm bżonn hemm in-neċessità illi jsir l-investiment fuq id-distribuzzjoni tal-enerġija f'pajjiżna. Fil-waqt illi ta' rendikont tal-passi li ħadet l-Oppożizzjoni biex tindirizza din il-kriżi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza wkoll il-ħtieġa illi l-imsieħba soċjali jkunu parti mid-diskussjoni nazzjonali fuq din il-materja ta' importanza nazzjonali grazzi għal dialogu kontinwu u mhux biss meta tinqala kriżi. Id-diskussjoni magħhom se tkun waħda kontinwa mhux biss meta jkollna kriżijiet nazzjonali, imma b'mod kontinwu sabiex niddialogaw sabiex anke nikkonsultaw magħhom fuq issues li huma ta' rilevanza nazzjonali għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-imsieħba soċjali huma iktar on the ground huma iktar dawk in-nies li verament iħossu l-polz tal-setturi rispettivi tagħhom u għalhekk ikollna iktar politika li hija tirrispekkja dak li tħossu hemm barra. Id-delegazzjoni tal-Oppożizzjoni mexxija minn Alex Borch kienet tinkludi lill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u Shadow Minister Alex Periċi Kalaxxone, li Shadow Minister Bernard Grech u Shadow Minister Mark Anthony Sammut. Il-lista tal-imsieħba soċjali membri tal-MCSD li ħadu sehem fil-laqgħa mal-Oppożizzjoni kienet tinkludi lil The Malta Chamber, il-Chamber of SMEs, il-CMTU, il-Malta Employers, il-Ġebakas Union, l-UHM Voice of the Workers, l-MHRA, kif ukoll rappreżentanti tal-Kumitat tas-Soċjetà Ċivili u l-Kumitat Reġjonali għal Għawdex fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali.